Fid-diskors tiegħu fir-Raba' ta' Għawdex, Robert Sabella semma diversi problemi li qed jaffaċċjaw il-Maltin u Għawċin. Problemi li skontu fil-budget li jressaq fl-aħħar ta' Ottubru se jiġu solvuti. Bl-istess Sabella nesa jgħidha la dawn il-problemi ma solvihomx fl-aħħar 10 snin li l-Partit Laburista ilu fil-Gvern. Semma diversi drabi kif bħala Gvern Laburista huma żemmew il-prezzijiet tal-enerġija baxxi u stabbli fil-waqt li nefaq ħafna flus biex wettaq dan. Dan fil-waqt li nesa jsemmi li ħafna persuni qed isostnu li l-prezzijiet tal-enerġija qed jiżdied waqt li pajjiżna affaċċja b'sajf bi problema ta' qtuħ tad-dawl fl-eqel ta' sħana. U semma wkoll kif il-Gvern Laburista jrid jinvesti fl-infrastruttura ta' Malta, xi ħaġa li suppost ilhom li għamluha, speċjalment mir-riżultati tal-istħarriġ tad-ditta EY li se jiġi ppubblikat nhar l-Erbgħa, fejn jidher biċ-ċar li dan is-settur fih diversi nuqqasijiet kbar li qed jiġu nnutati kemm mill-Maltin kif ukoll mill-investituri barranin. Issemma wkoll il-bżonn li f'pajjiżna jkun hemm sens ta' dixxilpina finanzjarja, speċjalment meta ninsabu affaċċjati maż-żieda tal-prezzijiet li l-Gvern Laburista ma preparax għalihom u minflok berba' il-flus fid-dil tal-isparijiet tal-Vitals u Steward. Matul id-diskors sostna kemm il-darba l-prinċipju soċjalista fih dan il-Partit Laburista u kemm jiltaqa' ma' nies differenti sabiex jisma' l-problemi tagħhom. Iżda nesa jfakkar il-fatt ta' kemm il-poplu qed iħoss l-effetti tal-għolja tal-ħajja u kemm tbaxxit il-kwalità tal-ħajja tal-poplu.